Ġie ffirmat ftehim bejn il-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kunsilli Reġjonali li se jwassal għal inizjattiva fuq skala nazzjonali li se tiddokumenta l-wirt divers ta' pajjiżna bilan li jkompli jiġi preservat. Preżenti għal dan il-ftehim kien hemm il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli. Ġie spjegat kif dan il-ftehim ikopri l-Kunsill Reġjonali kollha u kif kull reġun se jkun hemm timijiet dedikati ta' koordinament li se jissorveljaw it-twettiq ta' dan il-proġett. Il-Ministru Bonnici spjega kif permezz ta' dan il-ftehim il-wirt tanġibli u kulturali ta' pajjiżna se jiġi dokumentat u mmeppjat biex jitgawda minn ġenerazzjonijiet futuri. Li pajjiżna mimli wirt storiku hija xi ħaġa li l-Maltin u għawxin kollha jafu u kollha kburin biha. Però importanti ħafna li aħna nimmeppjaw dan il-wirt storiku li għandna u aħna qed nagħmlu eżerċizzju flimkien mar-reġjuni ta' pajjiżna, 6 reġuni, biex isir dan il-mapping fejn ikun hemm allura dokumentat il-wirt storiku u artistiku kollu li għandna f'pajjiżna kemm dak tanġibli u kemm dak intanġibli. Is-Segretarju Parlamentari Zerafa Civelli qalet li din l-inizjattiva importanti għaliex permezz tagħha il-wirt kulturali se jibqa' ħaj biex jitgawda minn uliedna u l-ġenerazzjoni futura. B'hekk se nkunu qegħdin nassiguraw li l-kultura tagħna tibqa' ħajja għal kull ġenerazzjoni sabiex inkomplu nagħlmu lil uliedna ġenerazzjoni wara oħra is-sabiħ li appartjenu il-lokalitajiet tagħna.